Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' tfal innoċenti martri, vittmi tas-Sultan Erodi. Din tal-lum hija tifkira liturġika li ilha ssir fil-Knisja sa mis-seklu 5 wara Kristu. Erodi kien is-sultan ta' bla ebda xruplu, għajjur għat-tron tiegħu u suspettur sal-aħħar. Il-ġrajja tal-qtil ta' tfal minn Sentell l-isfel li seħ bordni tiegħu hija rrakkontata minn Mattew u l-Evanġelista jara fija il-milja tal-profezija ta' Ġeremija li ra li Rakel tibki l-ulieda. Il-Knisja tara fl-innoċenti l-ewwel martri li taw ix-xhieda ta' Kristu mhux bi kliemhom imma b'demmhom. Għal dawn it-tfal, il-martirju kien don mogħti b'xejn u dinjità li Alla oġbu jagħtihom bla ebda mertu tagħhom. Illum bosta huma tfal innoċenti li huma vittma mhux tant tal-mibeda lejn Kristu, daqskemm tal-ħruxija, l-inġustizzja u l-egoiżmu tal-bnedmin. Bla qatt huma tfal li qed jinqatlu meta jkunu għadhom fil-ġuf ta' ommijietom. Bla qatt ukoll huma tfal żgħar abbużati, maltrattati u maqtula madwar id-dinja kollha. Ejjew nitolbu llum sabiex it-tnejjid tagħhom jasal għand Alla li hu waħdu l-ġust u jsib eku fil-qlub tagħhom, l-adulti, ħalli narfu responsabbiltà li għandna li nħarsu l-żgħar tagħna minn kull tbatija, inġustizzja u ħsara. Mill-ħarsien u mill-formazzjoni tajba tat-tfal fl-aħħar mill-aħħar jiddependi l-ġejjieni tal-umanità.